Heritage Malta ħabbret li firmat ftehim mal-entità Xjenza Malta favur aktar kollaborazzjoni bejniethom biex jiżdiedu l-opportunitajiet għall-edukazzjoni u karriri fl-oqsma tas-suġġetti STEM, ix-xjenza, it-teknoloġija, l-inġinerija u l-matematika. Il-ftehim li hu mirat biex issir l-aqwa użu mill-ħiliet u l-kompetenzi uniċi taż-żewġ entitajiet governattivi biex jiġu żviluppati programmi edukattivi interattivi, wirjiet u workshops ġie ffirmat mill-kapijiet eżekuttivi rispettivi ta' Xjenza Malta u Heritage Malta, Silvio Xerri u Noel Zammit. Il-ħsibu li jsir bdil ta' għarfien u programmi ta' orjentazzjoni għal ħaddiema taż-żewġ aġenziji b'kollaborazzjoni u appoġġ reċiproku fl-aċċess għal fondi Horizon Europe, speċjalment dawk taħt il-kappa tal-kultura, il-kreattività u s-soċjetà inklusiva. Jirriżulta li l-ħidma diġà bdiet, hekk kif l-entitajiet qed jaħdmu fuq avvenimenti annwali u attivitajiet indirizzati għal familji fost l-oħrajn. Dan anke bl-użu tat-teknoloġija avvanzata, b'mod partikolari il-virtual reality jew VR bħala mezz ta' tqassim tad-diġitalizzazzjoni. Il-kap eżekuttiv ta' Xjenza Malta tkellem dwar il-vantaġġi li se jkun qed iġib dan il-ftehim. Dan il-ftehim tal-lum se jtina l-opportunità biex is-suġġetti tal-istem, ċew is-suġġetti tax-xjenza li Xjenza Malta timbotta tant b'saħħa jingħaqdu mal-wirt nazzjonali ta' pajjiżna u importanti ferm illi fis-sistema edukattiva tagħna min jistudja x-xjenza ikun ukoll konoxxenti mal-istorja ta' pajjiżna. Tagħmlek bniedem sħiħ fl-opinjoni tiegħi jekk ix-xjentist ikun ukoll artist. Il-kap eżekuttiv ta' Heritage Malta kompla li bil-ftehim l-għanijiet li għandhom iż-żewġ entitajiet se jintlaħqu b'aktar saħħa. B'hekk ħankunu qegħdin naqsmu l-ekspertiż tagħna u anke r-riżorsi tagħna sabiex il-missjonijiet taż-żewġ entitajiet naslu għalihom b'aktar saħħa u b'aktar sinerġija.